Bosta jistennew l-elmu 18 sena biex jibdew jitalmu is-sewqan tal-karozza. Imbagħad la jkollna l-liċenzja f'idejna irħilna nduru għall-karozza li jkun ilna żmien nħolmu li kollna. Il-karozza tfisser libertà u fl-istess ħin responsabilità. Fl-imodi mhux li tant konna nfittxu l-lussu l-aqwa li twassalna minn post tal-ieħor. Iżda llum l-istorja hija differenti. Riċentament qed naraw li l-użu tal-karozza jkun ħabib tal-ambjent. Fil-fatt skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li fit-tieni kwart tas-sena kien hawn aktar minn 8,300 karozza elettrika jew hybrid. Dan l-aħħar one use kien mistieden għal tnedija ta' karozza oħra hybrid fis-suq lokali. Il-Hyundai Bayon li naqdet mal-flotta ta' karozzi oħra tal-kumpanija li huma tas-seħbieb tal-ambjent u affordabbli. Il-karozzi iridu bil-fors imorru hybrid jew full electric. Hyundai hija waħda mill-leading brands illi qed tavvanza ħafna fuq dan il-teknoloġija. Il-manager ta' Hyundai Malta, Sur Andy Portelli, tenna li l-pubbliku in ġenerali qed irid ikun aktar marra fdwar l-użu ta' karozzi hybrid u elettriċi għaliex dan huwa l-futur. In-nies irridu nedukawhom daqsxejn iktar aħna, intuhom informazzjoni iktar, irridu ma rridux għadha bitgħada lemm irridu mmorru. Din it-tip ta' vettura, apart li hija karozza hybrid, fiha ħafna karatteristiċi ta' intelligenza artifiċjali li jagħmlu s-sewqan aktar sigur. Mhux biss għal kull min ikun qed isuq il-karozza imma wkoll għal persuni oħra fit-triq. Dan kien evidenti waqt test tas-sewqan bil-karozza, fejn meta provajna nersqu viċin il-bankina waqt li konna qed insuqu, l-steering awtomatikament irreġġa' l-karozza fin-nofs tal-kareġġjata.